L-eks uffiċjal laburista f'Kastilja Neville Gafa ħareġ jikkritika bil-qawwi l-segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg kif Gafa deskriva li kienet minn tal-ewwel li ħarġet qatabla ħabel kontra l-isqof Tawdex Anton Tewma. Dan kif fil-jiem li għaddew Monsinjur Tewma qasam l-opinjoni tiegħu dwar iċ-child care centers u issa kontra mentalità fejn it-tfal jitqisu bħala oġġetti. Bosta kienu dawk li ħadu fiża b'dak il qal l-isqof, madankollu oħrajn fehmu dak li kienet jgħid l-istess Monsinjur. Iżda fuq kollox kien hemm bost esperti li wissew biex dan is-suġġett sensittiv ma jispiċċax tema ta' dibattitu fuq Facebook. Iżda hemm bżonn studji seri għal ġid tat-tfal u għal ġid tal-familji infushom. Il-verità hi illi ħafna ġenituri ma jistgħux jagħmlu mod ieħor biex ilaħqu mal-ħajja. Dan kif hemm uħud mill-ġenituri li għaliex it-tnejn kostretti joħorġu jaħdmu u jagħmlu sigħat twal mhux bażla imma b'obbligu ikollu maħallu trabi jew tfal ta' tenera ħafna fiċ-ċentri taċ-child care. Min-naħa tiegħu l-esponent tal-Labor Neville Gafa ħareġ jattakka b'mod qiebes lil Rebecca Buttigieg kif staqsija bliema awtorità tista' tiskredita jew tiċċensura pożizzjoni ta' mexxej spiritwali li qed jitkellem f'kuntest pastorali. U kif tippretendi li l-Knisja Kattolika ma tesprimix l-opinjoni morali u soċjali tagħha dwar it-tema tal-familja. Hawnhekk Neville Gafa insista li huwa dmir l-isqof illi enfasizza l-importanza illi l-ġenituri qattaw aktar ħin ma' wliedhom fl-ewwel snin ta' ħajjithom. Aktar tard, Neville Gafa appella sabiex il-Gvern u l-Knisja jiddjalogaw għal ġid komuni kif f'botta totali lejn Rebecca Buttigieg u anke lejn il-Ministru Miriam Dalli li wkoll kritikat lill-isqof Anton Tewma insista illi bil-kundanni ma huma se jaslu imkien.